Qegħdin miġburin hawnhekk il-koll flimkien fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sida Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nixtieq nagħtikom merħba din il-qudiesa tagħna flimkien il-koll kemm intom li qegħdin isegmuna permezz tat-television jew il-live streaming. Jiena Father Richard Ebejjer Salesian ta' Don Bosco u nieħu gost li qiegħed magħkom għal din il-qudiesa. Fil-Vanġelu Ġesu jgħidilna li huwa il-mibgħut tal-Missier. Lilna wkoll Ġesu jibatna biex inxandru l-kelma tiegħu. Nitolbuh maħfra għal meta aħna inqasna f'dan id-dover. U għalhekk bl-umiltà kollha ngħidu nistaqal Alla li jista' kollox lilkom ħuti jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġini, il-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti l-ħajja tal-fidili tiegħek, inti l-glorja tal-umli u l-għela tal-ġusti. Fit-tjieba tiegħek isma' t-talb tagħna biex aħna li nixtiequ dak li wetna nimtlew dejjem bil-kotra tal-ġid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl, wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalemm, reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċireni, Manahen li kien trabba ma' Erodi t-Tetrarka u Sawl. Darba, waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qalilhom: għażlu li malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad, wara li samu u talbu, qegħdu jdejhom fuqhom u batuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu nużlu Selewkja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salamina, bdew ixandru l-kelma ta' Alla fis-sinagogi tal-Lud. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Infaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Flimkien, ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqu dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-artek triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien, ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Berikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Flimkien, ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja.
ma'kom. u miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu olla leħnu u qal: min jemmen fija jkun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni. U min jara lili jkun qiegħed jara lil min batni. Jiena huwa d-dawl tad-dinja li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' klimi u ma jħarsux, jiena ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja, iżda biex insalva. Min jmaqda lili u ma jilqax klimi, hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jiena qed tkun hi li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien ma qed xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri il-Missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U jiena naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qal il-Missier. Din hi l-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Jiena nħobb meta nirrifletti fuq il-qari tal-Qudies nara jekk hemmx tema li torbot iż-żewġ qari. U it-tema li donna torbot iż-żewġ qari tal-lum hija propju il-ħsieb l-idea illi Ġesu ġie mibgħut u l-apostli ġew mibgħuta wkoll. Naraw kif Ġesu jgħid illi dak li jgħidu mhux ġej minn rajh imma minn dak li jgħidlu missieru illi batu u fid-dinja biex jissalva lid-dinja. U għalhekk nistgħu ngħidu li Ġesu huwa l-apostlu tal-missier. Il-kelma apostlu tfisser propju hekk, dak li huwa mibgħut. U naraw ukoll fil-qari tal-Atti tal-Apostli kif Barnaba u Sawl u Pawlu ġew magħżula biex jintbagħtu u jxandru il-kelma ta' Alla. U hija ħaġa sabiħa illi naraw illi kien propju fil-komunità nisranija, il-komunità waqt li kienu miġburin fit-talb illi Alla għażel lil Pawlu u lil Barnaba. U l-vakazzjoni tagħhom itnislet f'dan l-ambjent ta' talb u fil-komunità. Il-Papa meta kien ġie Malta u tkellem fuq Malta kemm għandna numru sabiħ ta' missjonarji li jmorru fid-dinja. U dawn il-missjonarji Maltin nafu li mhumiex waħedhom imma akkumpanjati ħafna bit-talb tagħna u bis-sapport tagħna. U l-Papa meta jitkellem fuq Malta ukoll iddiskrivija bħala Malta luminosa. Malta luminosa. Kien hemm xi kummentaturi li riflettew forsi mħabba d-dawl tax-xemx u li l-ġebla Maltija tirrifletti dan id-dawl tant sabiħ. Però jiena naħseb il-Papa meta rifera għal Malta luminosa hija tirreferi wkoll għal misteri tar-Rużarju, il-misteru tad-dawl, il-misteri luminosi. U nafu li kif Dun George Preka illi dil-ġimgħa ċelebrajna il-festa tiegħu kien diġà jgħid dawn il-misteri din id-devozzjoni li jgħid il-misteri tad-dawl. U kien propju wara il-Papa Ġwan Pawl it-tieni wara t-tieni żjara tiegħu hawn Malta xi sena sentej wara u mbagħad għamel din id-devozzjoni tal-Rużarju il-misteri tad-dawl għamlu għall-Knisja kollha. U għalhekk hemm hija ħaġa sabiħa illi aħna u x'hekk mod speċjali it-tielet misteru tad-dawl illi nirriflettu fuq meta Ġesu jxandar il-bxara tajba. U b'dak is-sens li Malta tieħu sehem din il-missjoni ta' Ġesu li xxandar il-bxara tajba. U nafu kif Dun George ukoll ix-xewqa tiegħu illi jwassal il-kelma tal-Alla sa trufijiet kollha tal-art. Il-ħadd li għadda wkoll kien jum il-vokazzjonijiet, nitolbu l-vokazzjonijiet u l-ewwel qari jirrifletti kif huwa Alla illi jsejjaħ, illi huwa Alla illi jibgħat. Anki fl-aħħar tal-Qudies meta l-Qassis jgħid morru fil-paċi ta' Kristu, mhux sempliċement qed jgħidilna illi l-Qudiesa spiċċat, imma pjuttost qiegħed jibgħatna dak li aħna rċivejna issa qegħdin naqsmuh mal-oħrajn.
Papa Franġisku spiss jitkellem fuq il-missjonarju disċiplu, illi aħna Ġesu jsejħilna biex jibatna. U propju mħabba il-mamudija tagħna illi aħna wkoll Alla jafdana bil-missjoni. Il-missjoni nwaslu il-kelma ta' Alla fil-familji tagħna, fuq il-post tax-xogħol tagħna, man-nies li niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Però wkoll jistidinna illi dawk il-missjonarji li jmorru fis-simna, illi xandru l-kelma ta' Alla li aħna wkoll nakkompanjawhom bit-talb u bis-sapport illi aħna nistgħu nagħtu. Għalhekk nitolbu wkoll l-Omna Marija hija li tagħti il-kelma ta' Alla, li waslet il-kelma ta' Alla inkarnata u tagħta lid-dinja, nitolbuha biex tidħol għalina, nitolbu għal vokazzjonijiet u wkoll f'dan iż-żminijiet inkomplu nitolbu għal paċi. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Nesqu fil-fiduċa lejn Alla missierna li fi Kristu għażilna mid-dinja ta' dnub u batna biex nagħmlu l-frott billi nkunu wlied id-dawl. Nitolbu u ngħidu. Ħandawlu id-dinja mulej, flimkien ħandawlu id-dinja mulej. Għal-missjonarji li joffru ħajjithom għall-evanġelazzjoni ta' ħuthom, nitolbu. Ħandawlu id-dinja mulej. Għal-bnedmin li għadhom fid-dlamijiet ta' nuqqas ta' fidi biex jaslu għal-verità tal-Vanġelu. Nitolbu. Ħandawlu id-dinja mulej. Għal-ġenituri u l-katekisti biex bl-eżempju ta' ħajjithom jkunu d-dawl għall-ulidhom fil-mixja tal-fidi tagħhom. Nitolbu. Ħandawlu id-dinja mulej. Għalina biex inkunu apostli fl-ambjent tagħna u nieħdu bis-serjetà id-dmir tagħna li nwaslu lil Kristu bl-imġiba tagħna ta' ulied id-dawl. Nitolbu. Ħandawlu id-dinja mulej. Nduru lejn Omna Marija u nitolbuha biex tidħol għalina quddiem Alla u nitolbuha b'mod speċjali biex tagħtina d-don tal-paċi b'mod speċjali fl-Ukrajina u f'pajjiżi oħra. Għalhekk flimkien ngħidu slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U dan it-talb kollu tagħna nagħmluh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missi li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna.
U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kullu mkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sida Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra tad-dubbiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sida Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mar-Reġna Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli, ma' Dun George Preka u l-qaddisin kollha li għexu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu sar bniedem bħalna biex jagħmel ir-rida ta' Alla l-Missier. Ew nitolbu biex din l-istess rida ta' Alla isseħħ fil-ħajja tagħna billi flimkien ngħinu. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-dubietna, bħalma nafru minnu ħati għalina, u ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Waqt li nkomplu nitolbu għal paċi ejjew nagħtu il-paċi lil xulxin. Paċi. Ħaruf ta'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu il-mibaw tal-missier, danu Ġesu il-ħaruf ta'Alla. Ħenjin aħna li llum mistednin għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jiena ma'kom dejjem sal-aħħar ta' żmien jgħid il-mulej Alleluja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-Eid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jibirikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irrodnu ħajr lill-Alla.
Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. L-insem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, udi li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben bniedem bħalna. Oġġetu tiegħi, aħfrilna d-nubitna. Eħlista mill-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment li dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-misterju tal-glorja. L-ewwel misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun rittit int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Iben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier li ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sida Ġesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun rititint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-missid li ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbik inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-missid li ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-aħħar misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik li kienajtu, għaliex aħna trufnati li teva. Lilek nitniedu, aħna li nikbu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela-avukata tagħna, daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Bissirna li inti fis-smewi titqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qa it-talb tagħna. Bissir etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommanna. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri t-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imliktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dubit tad-dinja. Għaffirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħaruf talla li tneħħi dubit tad-dinja. ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Li tolbu. Għati li l-na għaddeja tijak bulej Alla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikkiel Arkanġlu. San Mikkiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Jirraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. O imqaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeatata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Omma Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kassismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddissin kollha tiegħu.